F'dan il-mument ta' kriżi fil-gvern nistaqsi x'ħal Partit Nazzjonalista bl-attakki orkestrati lejn uħud mill-esponenti tiegħu stess. Fosthom Jesmond Muljet, Gianpier Farrugia, Robert Arrigo u John Dalli. Kollha sfaw vittmi ta' attakki vili u mhux ġustifikati. B'dawn il-kliem il-backbencher nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando jikkritika lil nies li proteġew lilhom infushom bħala palladini ta' Gonzi PN. Jgħid li fl-aħħar 5 snin dawn in-nies għamlu attakki personali fuq stess u fuq oħrajn li dwar tema oħra ma qablux mal-Partit Nazzjonalista. Hemm min jistħajlu li huwa parti mill-makkinarju tal-partit li orkestrom dawn l-attakki, dan huwa fatt magħruf. L-attakki jgħid Jeffrey Pulicino Orlando jammontaw għal persekuzzjoni, azzjonijiet li xerdu ħdura, gideb u ħmiġ fuq mimma jgħidx dejjem iva għal dak li jiddetta il-Partit Nazzjonalista. Jekk inti taqra dak li ntqal illum minn dak li jisruħu bħala paladin ieħor, Dr. Borge Cardona fuq it-Times, u jekk inti tinnota l-attentati ħanajdu hekk li mar nexxewx fl-opinjoni tiegħi ta' Sur Bondi tlieta li għaddew fuq il-programm tiegħu biex iwaqqgħu lil Dr. De Bono Żufjet wieħed jirrealizza li din hija l-klikka tas-soltu li fl-opinjoni tiegħi għamlet ħsara tremenda lill-Partit Nazzjonalista f'dawn l-aħħar snin. Pulicino Orlando jgħid li jħossu qalbu maqsuma s-sitwazzjoni politika. Isostni li ma jistax jifhem kif hemm min jitħalli jassoċja ruħu mal-Partit Nazzjonalista u jagħmel attakki personali fuq Franco De Bono u fuq membri tal-familja tiegħu. Intant fuq il-Facebook tal-preżentatur Bondi hemm min qed ikompli għaddej bil-kampanja ta' mibeda lejn Franco De Bono. Persuna qablet lil Franco De Bono ma' tifel żgħir li ssupervja wara li ommu ma tkunx ratlu l-aħħar gadget. U xi ħadd ieħor saħansitra kiteb li Franco De Bono huwa miġnun. Mistoqsi jekk huwiex se jikkanċella dawn il-messaġġi, Bondi qal li għalih ma kien hemm xejn ħażin billi Franco De Bono ġie mqabbel ma' tifel ta' 4 snin.